36 produttur Malti tal-film se jibbenefikaw minn total ta' 2 miljun euro għal proġetti tagħhom, dan grazzi għal skema mill-gvern li maqsuma f'5 sezzjonijiet differenti: il-kitba tal-iskripts, l-iżvilupp, films osra, produzzjoni ta' films twal u programmi kulturali. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għall-Kultura, l-Artijiet u Gvern Lokali Owen Bonnici, akkumpanjat mit-tmexxija tal-Kunsill Malti għall-Arti. Il-Ministru saħaq li l-għan ewlieni ta' din l-iskema u biex issaħħaħ il-produzzjonijiet lokali. L-artisti Maltin jingħataw l-opportunità li jkomplu jtellaw xogħol prestiġjuż. Tenna kif wara s-suċċess tas-sena li għaddiet l-ammont għal din is-sena żdied miljun euro biex bekk il-Gvern ikompli jinvesti fl-industrija domestika tal-films f'pajjiżna. Fejn tidħol il-qasam tal-films aħna rridu li pajjiżna ikompli jimxi l-qoddim kemm billi jinċentiva li producers lokali li jtellaw produzzjonijiet tagħhom u wkoll fl-istess waqt nattiraw produzzjonijiet barranin biex jinġibdu f'pajjiżna. B'dan il-mod nistgħu nkomplu mmexxu l-qoddim industrija li minna jgawdi kulħadd. Iċ-ċemen eżekuttiv tal-Kunsill Malti għall-Arti Luke Dalli qal li minn barra 36 proġett li se jirċievu l-finanzjament wieħed jinnota realtà oħra li nsejħa attirat 83 applikazzjoni. Dawn iż-2 miljuni tqasmu fuq development ta' scripts, jew inkella development tal-film, jew inkella il-mod kif se jasal il-film għal fuq l-iskrin Malti. 2 miljuni li huma miljun iktar mis-sena l-oħra, però ovvjament dejjem qed naraw li nagħtu iktar. Aħna nagħtu mhux biss flus iżda wkoll riżorsi. Waqt li l-Ministru Bonnici qassam il-fondi lil produtturi preżenti tkellimna ma' Brendan Terribile, wieħed mill-artisti lokali li gawdew mill-iskema. Aħna bħala kumpanija Inclusive Limited ħadna il-fondi bħala development. Allura aħna bħala kumpanija ser nkunu qegħdin nippreparaw kwalunkwe ħaġa li ovvjament jinvolvi biex aħna nkunu nistgħu nagħmlu din is-serje fejn qed ngħidu immorru anki international markets, ukoll nitkellmu ma' produtturi barranin biex aħna nkunu nistgħu wkoll nagħmlu co-production u jkun jista' jsir dana s-serje. Fil-ġranet li għaddew, il-Kunsill Malti għall-Arti nieda wkoll 6 opportunità mill-iskema li tgħin fl-istadju ta' promozzjoni ta' produzzjonijiet kulturali u kreattivi audiovisivi li tlestew sa mhux aktar minn 18-il xahar qabel is-sottomissjoni tal-applikazzjoni kompluta. Din se tagħlaq fit-18 ta' Novembru li ġej.